مرنا باكستيج واستقسينا مستقسية اللي ما تعملش سنس. مش هالكانتا دلوهر عليك اتنا عليك وتاديو لفاس عليك كونتنتا يو مش تارشي قدورة ليس يو فرسي كاتا او اكالتا علي التا قبل per esempio dal Mediterraneo, kur libereset, al Morena, au, deġu Malta. Mix njiħu, mix njiħu. U kif mintiċte fi? Kif se kommentiċte? Ma nekxat. Shout! Kalju darjen, jow le, għalik per esempio mezi mirras, mirras eksa sa ajk, jow, mux mirras eksa sa ajk, jow per esempio minna u eksa u bis. Ma nabt kollox. U per esempio jaxinti, dit, għabel ma tatiċ kas daqse krow, da għalik, ment. Rudat għalik dis-sena jew kisit bil-meta ġejt lura. Sorry, ma qed nifik xejn intejt. Erġej, għax ma fimtik. Fest li kont fil-festivals qabel għaw irbaħ timsamma wek. Dis-sena tuta fest għalik get, jew pereżempju il-kantanti l-oħra għalik ġew fejs. Pereżempju, mhux dejjem, għalik imma. Għalija, x'inhu jgħid, da bis-serjetà. Ma nistax nifhem l-istruttura tas-sentenza tiegħek. Differenti gura għad għal-Klinsman. Għal-Klinsman, ma fimtek. Jow ta' għali Moskow, jow inkella per eżempju s-sena l-oħra Serbia, Krudo Berendez, għalik dat anka forsi ħabba l-Eyelashes. Peter, mux għetni. Pres l-ewel darba. Pres l-ewel darba, jiena. L-ewel darba. Għati għut għal-Klinsman, ċiħut? Għaxu għal-għalina backstage, għanna l-inti s-lejt għalik, li forsi li ċiġu fil-rehearsis differenti ħabba l-ħwejja, ċiħu? Differenti rehearsis xieġi fil. Le l-ħwejja ċti għaktiz, għalna Klinsman jow. Jow forsi għax il-festival issa għedinaw. Ma ta' għali jow, għalik ma ta' kontu per eżempju qabel, l-Ingilterra. L-Ingilterra. Xuder, jow. Mux għet nifmek, vera mux għet nifmek. Stenna xi, jena rrit un wieġbek. Jival, dit għawek jow. Le, sabiħ, ifem, għawek. Experience si daw. Xu kifej tfej, vikallis il-għaw, per eżempju, dil-bicċa. Tawek, tal-mejk, futi kiti bej, jow bar, għalik. Għalik kom it-tnej, mux għalik biss. Tuġobni, jena, sabiħa, il-kan speċi kom da għek uġbis. Jinta ġobna. Jess għalik differenti għalija, forsi għal-tenors, għabba l-vuċi. Għax għetidu għabix ma najtux. Eh, all right. Għalik, għax għetna għalik. Le. Mux dejjem l-istess, jow minna u saw, jow kredu minna u saw. Lim teken, għalik. Mux għal-oħrajn għalik. Minna u saw. Minna u saw. Ok. Klaudja, kif ta' per eżempju l-ewwel darba l-ħadsem u l-lum, ċik ta' fess jow rekra faq differenti? Sorry, ma fimtix id-domanda. Presi dis-sana aktiv ta' differenti la' ta' għali. Kun għali Klinsman jow għal-kant fil-kitarra? Ġa tibdax, ma fimtix. Għaxan ka' pres li inti għandek hook, kullħat jafu, tiketis, jow taħseb għali mux l-istess, għali. Ma' xorta ma fimtix, xta'? Ġin, ġin. Ta' ta' Klaudja, għafna. Għall-ewwel darba l-lirika u l-mużika biex ta' għadhom flimkien. Ma fimtek xpite, ta? Tu għahda tal-kajlu kol, dis-sena vjajti bord, tal-ik tant, jow. Mġet nifmek, Peter, ta' misteri, ta'. Għahda unara storju. Differenti, jow għalik ma tamilx problema. Xnajdu għek. Nemme, mġ problema. Mġ problema. Per eżempju, minna u saw, jow minna u saw. Għalik, kju ta' far, per eżempju. U le, mx differenza li, jafim normali, fil ġifiri. Ikuni, mux għet nifmek, bis-serjetà, għax ma nafx. Per rispondi. Għax ma nafx, mux għet nifmek. Inta tgħid li x'tikli m'iniex nifmek, ma mu hekk apposta jaqgħu. Kjara rajta hi. Kantanti ħolli belaħħa. Le, ma blajt. Le, kol. Alla jbirek il-kantanti Maltin kollu onesti. Le, jien ma blajtix. Tant blajta li rispondejt li. Għet li għaraw il-footage u għat li għalija ma tawiex differenza. Rispondejt. Għadar buħra, u jirrispondejt. Ħarira, ta' għegħu. Imma xtipni għalijina, ta' xie. Għalija, għalija. Għalija, għalija. Għalija, għalija.